Il-gazzetta kulħadd komplet bis-sensiela ta' intervisti tagħha mal-persuni li kellhom irwol importanti fil-kampanja elettorali tal-Partit Laburista li waslet tar-rebħa storika. It-tielet intervista f'din is-sensiela kienet ma' Gerrit De Giorgio, il-fotografu uffiċjali tal-Prim Ministru Robert Abela li matul is-snin ħadem qatih f'diversi kampanji elettorali u ra mill-qrib l-iżvilupp tal-politika mill-perspettiva tal-immaġni u l-komunikazzjoni viżiva. Fl-intervista De Giorgio tkellem dwar l-isfidi li ġib miegħu xogħol fotografiku waqt kampanja elettorali fejn mhux biss trid taqbad ritratt tajjeb iżda wkoll il-mument u l-emozzjoni wara dak ir-ritratt. Huwa jispjega li fost l-aktar affarijiet li jfittex waqt l-attivitajiet politiċi hemm il-mumenti awtentiċi, speċjalment meta l-Prim Ministru jkun qed jiltaqa' direttament man-nies. De Giorgio qal li l-aktar affarijiet li nfittex huma mumenti emozjonali, speċjalment meta l-Prim Ministru jkun qed jinteraġixxi ma' nies vulnerabbli. Hemmhekk inħoss li joħroġ il-vera karattru tal-Prim Ministru. Huwa ddeskriva l-Prim Ministru Robert Abela bħala persuna li jħobb lin-nies u jgħid dak li jidher quddiem il-kamra jirrifletti wkoll dak li jkun fil-ħajja ta' kuljum. Fost l-akbar sfidi fotografiċi li jsemmu kien hemm il-meeting li sar fil-Victor Tedesco Stadium fejn skontu kien hemm bżonn ta' ħeffa u ħsieb biex jinqabdu l-angoli u l-mumenti kollha f'ambjent kbir u dinamiku. Fl-aħħar tal-intervista De Giorgio jaqsam ukoll uħud mir-ritratti li għandhom sinifikat speċjali għalih. Fosthom il-mument wara tħabbira tar-rebħa elettorali meta Dr. Abela iltaqa' mal-ġenituri tiegħu fil-kwartieri tal-Ħamrun, kif ukoll ritratt tal-familja Abela fil-mass meeting fi Pjazza Kastilja fl-ewwel ta' Mejju. Din is-sensiela ta' intervisti se tkompli fil-ħarġiet li ġejjin tal-Gazzetta Kulħadd b'aktar perspettivi minn persuni li kellhom irwol ewlieni matul il-kampanja elettorali.